Meta inti mitt Ġesu, minnek tnislet il-ħajja għall-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. O għajn tal-ħniena, ħniena divina bla qies, imla d-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna. O demm u ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena għalina, jiena nafda fik. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek u jkun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jiena nemmen f'Alla, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu, Ibnu wieħed Sidna, li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu, salbuh, miet u difnuh, niżel il-limbu, mat-tielet jum qam minn bejn l-mwiet, tela fis-smawiet, qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier li jista' kollox, minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja imqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-dnubiet tagħna
u għal dawk tad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.